Familja Awstraljana tallega li negliġenza tat-tobba f'Malta waslet biex binhom jitlef riġlejh. Il-familja Seguna resqet ilment mal-isptar Mater Dei fej sostniet li t-tobba Maltin għamlu ħsara fl-arterja tat-tarbija tagħhom waqt li kienu jikkuraw lit-tifel għal-infezzjoni fis-sider. Bil-gvern se jkollu iwettaq investigazzjoni interna biex jara x'wassal biex il-familja Seguna spiċċat kellha tagħmel dan l-ilment formali. Is-sena li għaddiet din il-familja kienet f'Malta fuq btala meta tfajjel Zajn Seguna li dak iż-żmien kellu biss 7 xhur iddaħħal l-isptar minħabba infezzjoni f'sidru. F'kummenti li sit 7 News it-tifel qalet li tobba f'Malta naqsu milli jirrealizzaw li t-tifel tagħhom kellu bżonn kura medika urġenti mhux f'Malta kif dan kien jeħtieġlu li jsirlu intervent fl-arterja ta' riġlejh. Hija qalet li meta mbagħad marru fir-Renju Unit, it-tobba qalula li din il-materja kellha tkun ikkurata f'temp ta' ftit sigħat u suppost ma kellix tieħu numru ta' jiem. L-om spjegat kif huma ndunaw li kien hemm xi ħaġa oħra ħażina kif siequ riġlejh saru pallidi u kisħin. Hija qalet li dan ġie kkawżat minn restrizzjoni fl-influss tad-demm u ħsara estensiva fil-muskoli. Meta marru fir-Renju Unit ħasbu li sitwazzjoni se tittejjeb iżda minflok kellu jsir intervent biex jitneħħa riġel it-tfajjel. Meta ritornaw f'pajjiżhom il-familja fittxet aktar kura fl-isptarijiet ta' Melbourne fl-Awstralja wara li tfajjel mill-ġdid kellu problemi f'sidru. Issa dan il-każ qed jiġi investigat minn Mater Dei.